aħna bħala GRTU, ovvjament budget pozittiv, m'għandux ma jkunx pozittiv bil-ritmu tal-ekonomija kif inhi għaddejja. Aħna l-miżuri li bħala GRTU laqtuna, u ovvjament nikkommenta fuqhom hija it-trasferiment tan-negozji żgħar lill-familji, il-familji meta jagħmlu t-transfer lill-familja li ġiet estiża għal sena oħra li l-bol minn flok ħalsu 5% ħalsu 1.5%, dik ta' għajnuna kbira. Miżura oħra dik tal-mizzija, dik tal-mizzija li l-impjegati ħallas 15% tolqotna tajjeb għax min għandu l-impjegati miegħu is-soltu meta ma kienx bħal del-miżura, imur jagħmellek part-time ma' xi ħadd ieħor u hekk jista' jibqa' jaħdem miegħek kulħadd taf inti li għandu bżonn il-ħaddiema, allura inti jekk ikollok il-ħaddiema tiegħek lesti biex jagħmlu iktar overtime, inti tista' taqdi in-negozju tiegħek. Ovvjament hija anke żieda ta' 3.49 € l-ħaddiema, komplementa dak żieda lill-pensjonanti li ammontaw għal 7 € u bħalma taf bħala GRTU kull infiq li jkun hemm, kull lieħ li jkun hemm l-infiq ħajgawdu bih il-retailing kollu. Miżur oħra li laqtitna wkoll hija dak 17,000 li ħajamel is-self lill-gvern lil min irid jixtri daru u jħallas fi 15 sena, dik hija pożittiva ħafna, allura tista' wkoll dik il-miżura tal-iktar flus fl-idejn u kien hawn iktar infiq għax hekk inti qed taħseb li inti trid tagħmel dik id-depożitu biex inti tixtri d-dar tiegħek, allura jekk ma jkollokx dik l-eżiġenza tista' wieħed jonfoq ftit iktar. Is-social housing, aħna social housing ili ngħid dejjem, hekk hemm bżonn 3,000 appartament, jiena ngħid il-gvern aqbad u bnihom 3,000 appartament. Il-gvern qed jgħid li ħajibni 1,500, aħna ngħidulu ibni iktar hekk jista' jkun, ħalli il-problema tal-housing għal min ma jaffordjax tkun solvuta darba għal dejjem. Mbagħad saru li ħafna miżuri fejn il-gvern se jidħol għal pisijiet fejn dak li jkun jieħu s-siklif minħabba mart kroniku dal-affarijiet. Dak ovvjament mista jitabba l-employer u allura dik hija dik pożittiva min-naħa tal-gvern biex ikompli jgħin il-minu ikun f'da sitwazzjonijiet. Fuq Għawdex aħna l-proposti tagħna għal Għawdex il-gvern donnu li laqaħħom li r-raba favur se toħroġ it-tender u se jkun hemm il-fast ferry service u dak l-affarijiet kollha. U aħna l-aħħar waħda ovvjament mhux kull ma tlabna aħna ġie introdott fil-baġit, aħna bħala GRTU xtaqna li l-negozji żgħar titraqsilhom it-taxxa fuq l-inkam għal 20%, dawk li jaqalaw sa 100,000. Aħna ma naqtawx qalbna, forsi ma ġiġ dil-baġit, forsi ma ġiġ issa, u iktar tard il-gvern jikkonsidra għax din miżura tkompli li n-negozji żgħar u medji tkompli tkabrilhom li jistgħu jkabru u jkunu jistgħu jaħdmu aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.